Merħba għall-aħħar episodju, l-aħħar darba għall-ewwel edizzjoni ta' The Malta Barbecue League. Illum wieħed miż-żewġ kontestanti tagħna ħajmur id-dar b'dil-medalja u b'dawn ir-rigali kollha. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda magħmula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' hood grazzi għal Azzuffar Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-Hind grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Muffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M Brand. Fl-Ixkun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. U għal-kemm għadna kif spiċċajna dal-episodju diġà nippjanaw it-tieni staġun u fil-fatt minn hawn nixtiequ nappellaw il dawk li jħobbu jsajru fuq il-barbecue, però mhumiex chefs professjonali biex jidħlu fil-website tagħna u japplikaw għas-sensiela li jmiss. U x'ħajkun qed jiġri minn hawn ftit ieħor ħajkonna l-aħħar żewġ kontestanti tagħna illi ħajidħlu isajru fuq dawn il-kċejjen. Però għandna aħbar għal dawk li segwuh minn ġimgħa l-ġimgħa tafu illi l-ġimgħa l-oħra rebħu l-aħwa, però daw flimkien magħna bħala produzzjoni iddeċidew illi wieħed minnhom jastjeni biex bekk iżomm il-kompetizzjoni iktar akkanita u jagħtu ċans il-persuna li spiċċat fit-tielet post. Bekk illum min ħajkompeti. Nibdew Bray George. Il-kompetitori tiegħi Mauro, naħseb kalma l-għandu, tajba. Naħseb anke fuq il-barbecue law salsa u tajjeb, ġifieri bħali jew ħajjar jsegħu jew ma nafx hu. Kelli jinkwetani sakemm inkun naf l-item li ħansajjar. Hemmhekk ikolli l-ikbar tension jiena għax tista' taħseb tgħid nagħmel hekk, tgħid nagħmel hekk, ġieli ħsieb u ma kienx minnu. Kienet storja oħra lura jżu jekk nirbaħ il-lejla niddedikaħħa il-familja tiegħi kollha tas-support li tawni, it-tfajla tal-parċenza kbira tiegħu u t-tifel tiegħi Giorgio għandu 10 months u tul il-competition ma tantx qattajt ħin magħhom u speċi jibbormew kull qegħdin ħajrek it-tfajla u t-tifel. U ovvjament min jibqa' sinjuri għalikom Mauro Pirrone! Il-kompetitur tiegħi Ray George li għandu tajjeb u naħseb hija l-iktar xi ħaġa saħħtu fiha l-mod ta' kif jippreżenta l-klabb. Jekk nirbaħ din il-kompetizzjoni, ovvjament din mhux qed nirbaħ waħdi, ħija għajna ħafna fil-proċess kollu, sa meta qabel niġu wara l-feedback, ġifieri ħija kien warajja f'din il-kompetizzjoni bidu tal-aħħar, ġifieri niddedika għalih. U l-komplement tal-familja tiegħi ma stax inħalli barra l-mara tiegħi u t-tifla tiegħi, ġifieri niddedika lihom ukoll. Tot qis dil-kedda kollha biex xi ħadd illejla ħajpoġġi eżatt fuq il-piramida. Ħażin, nirranġaw ruħkom qed tpoġġi fuq il-piramida fil-ponta? Imma vera jien għaddi niftakru l-dak l-ewwel darba li ġej. Ray George. U peress kienu fl-istess tim, peress kienu tnej fil-bidu qabel fridnihom, ħsibt li Ray u George Huħ, fimt? Ma fil-bidu. Kemm tiġri li di dom da biex żrajta, għanajdlek kemm jilafu. Tiftakar meta kien ġi il-Papa Giovanni Paolo. Kont żgħir jien. Kont ħsibt li hemm ġiex papit wieħed Paolo ieħor Giovanni, fimt? Jiena meta smajt blaħwa Pirrone għaddaw sqallin ġejjin dawk is-settiet ta' skiken illi bihom minn kullum kien. Għandi wieħed kwist. Zjara anka jinxajt minnhom. Birża bowġa jarma bil-motor da ta' sqalli. Aħmar. Ejja nafu. U drani u nixtri minn għandu Issa Taf kemm ħallihom li hu skiken? 50 € għax 50,
U kemm ilek tafu? U sjuf, għax jiġi fis-sajt da. Ejn, il-ġimgħa użer. Għax pretendi li ħallihom lok xi 10 euros iskejka lejlek jew. Ej, tajom li. U ta' nidriller tal-batri wkoll. 8 euros? Ejja. Mhux pirron, ma nkompli xejja ħanistidnuhom. U sinjuri, parteċipanti, ħankunu qed nilqgħu illum mhux xef wieħed, mhux tnej, mhux tlieta, mhux erba', mhux ħamsa, imma 6 xeffijiet nilqgħuhom fl-arena. U nibdew għandna lil Joe Vella, lil Nil Darmanin, lil Ramona u Roberta Breka. U fl-aħħar, iżda mhux l-inqas, sinjuri għandna lil Marvin Gauci. Tajru. Għalulek ta' sabġi wara karozzi. Marvin Gauci. Dan. Għanna wieħed nieqes, ta' Marvin ma ġiex ma rajtux jien. Wow, ġej, għax il-pizza kien ma kienx lesta u ġibtilkom id-delivery, hej. Meta taħdem delivery? Iwa sibi bħalissa żmien naqribe, so għallura nagħmlu li nagħmlu biex nittimgħu il-familja. Mur jaħsellhom ġaġġi. Orrajt. Imxi, jisibni. Ma nafx. Sinjuri ġurati, ġurija, jenu diħel, web il-parteċipanti għall-soltu nkunu Marvin wieħed aħseb wara b-16 minn hawn ftit ieħor ħajkun hawn is-sitt wieħed għax minn qalatlu biċċa xogħol tal-aħħar tajjeb, apparti Marvin li ġib l-scooter. Isma', x'inhuma l-kriterji illi se tkunu qegħdin tiġġudikaw fuqhom illejla? Nil fidejk, tibda int. Fimni naħseb laħm l-aħħar kulħadd għandu l-gossi tiegħu fit-tissir, ġifieri li jfittex kulħadd għandu dak id-daqsxi differenti. Jiena nħobb ħafna qed nistenna ħafna li f'barbecue jtuni xorta textures differenti, Marvin, x'taħseb mhux just imsajjar mixwi, però textures interessanti mid-dak li jippreżentaw li. Mhux hekk x'taħsbu? Apparti textures and representation u il-portions li ma jkunux kbar ħafna. Naqa kreativita u kol, u forsi naqa il-mod kif jużaw il-barbecue. Eżatt, mux jużaw biss, imma il-tip ta' rabs li jużaw il-barbecue dik is-sabiħ taħħal, mux ġast kem taqba ta' tixwi, il-rabs, il-naf, il-curries, il-paste li jużaw. Hija ċaġa differenti, minn jużaw aħna ġew ċejjen tagħna. Nara jien. Jiena l-ma nara ġifieri l-ma nara lajn bħalma għal ġew il-presentation tagħmel bija ħafna u mbagħad nidħol għat-tomiet. Però mbagħad ovvjament ħajġu skont li huma jkunu ħaltu u kombinaw flimkien u mhux. Eżattament, jiġifieri llum ħanatu il-punti fuq daw il-kriterji kollha. U mbagħad fl-aħħar niġbdu total u naraw minn ħajjerbaħ. Min joħroġ rebbieħ. U tafx ħajjerbaħ barra ħafna rigari il-medalja. Ija, l-medalja. Issa kontu tafu intkom għax jena ħobb noħroġ dal-curious facts. Għalla ma, naħseb għanżel isfel. Il-medalji tal-Olympics qed jagħmluhom mill-mobiles użati bis-serjetà mhux affarijiet sbieħ daw. Ajba ħafna vera. U it-torċa tal-Olympics. Mhix qed jagħmluha. Ta' mhix qed jagħmluha. Bil-band bassis għax tgħid kemm jieħdu n-narmalaj dawk. Isma, sinjuri ġurati, intom l-aħħar darba li kontu għaw kollha stajtu tinnutaw ċertu żbalji li saru sewwa. Li huma dawk li żbalji li ma tixtiequx li terġgħu taraw. Nibdew minnek ġew. Hygiene. Kien ħajġin ġew kittitu, Speċjalment it-chopping boards ġew. U affarijiet ħela. U ħela. Inti Nil. Jiena nibqa' fuq il-binari ta' ġew fil-verità. L-iġene, il-mod kif jieħdu ħsieb il-laħmijiet nejjin mal-ikel li jkunu ġażajru u li jżommu daqsxejn organizzazzjoni, mhux kollox itigri, marrija hemmhekk is-esplodiet il-mejda, ġifieri dik is-sena li naraħħab. Inti. Jiena naħseb minn fuq barbecue dejjem jisni nara li ovvjament ġili jkun tendenza li l-laħam jibda jinxef jew l-affarijiet li għamlu fuq jinxef. Allora naħseb barbecue dik ma kunx irid nara jiena. Mhux trid tilħaq bl-eżatt. Jiena li ġeni u bħalma qal ġew 100% dik li ħaġa li tċumbajt l-aħħar darba. U ovvjament mbagħad jinnaf li jekk għandhom meat platter, jaqsmuhom il-meat, jagħmlu eżempju ħaruf, pork, chicken u hekk, mhux issib tliet oġġetti li magħmulin mill-beef, qed tifhem?
Naħobb daqxej il-varjetà, jużaw common sense. Jena parti li semmejtu intom li taħġa li dejqitni il-prezentaturi jduru magħhom. Fil-fat kemm ilu għawint. Daħħalsu bajlaw biex jiduq li għara daħħalsu. Kemm ilu li għawint, kważi għasaw bżon ta' prezentaturi. Fimni, diġa temana bil-pizzet. Mela, senjuri, wasal il-ħin, is-soltu tikxfu intom, illum ħan ikxef jien. Mela, senjuri, jew tippreparaw borza jew taqelbulu xek xefu. Le, ħan ikxef se jkunu għedin all right. illum. Dan ukoll bis-saħħa tal-ġurija hawnhekk li kollha taw is-suġġerimenti tagħhom, imma finalment wara ħafna deliberazzjoni u messaġġi fuq il-WhatsApp fl-aħħar wasalna għal dak li tridu tippreparaw għalina l-lejla. Mela, isimgħu nisew. Qed nistennew minn għandkom a 2-course menu. Tajjeb, żewġ courses, kull kors irid ikun fih 3 platti. Tajjeb li x-chefs bejniethom ħajaqsmu mbagħad. Tajjeb, ġifieri f'sija idu tagħmlu 3 platti u 3 platti l-istess. Anka il-prezentazzjoni tagħhom. X'taħsbu? Għadnija tajjeb co-presenter. Tajjeb? Joe, inti tiżid xi ħaġa? Tajjeb. Tagħna. U jekk għadkom kemm tnaqdu magħna, illum il-finali ta' The Malta Barbecue League. U jekk għadkom ma fastux like fuq il-Facebook, aqbdu, idħlu u wafsu like u jekk titħajru s-sena d-dieħla minn hemmhekk ukoll tistgħu tirreġistraw. Barra l-għandna wkoll website maltabarbecueleague.com, idħlu hemmhekk tkunu tafu dwar il-parteċipanti, tkunu tafu dwar dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu f'dan il-league għaliex huwa league ta' nies interessati fil-barbecue. Imma, peress l-aħħar waħda. Nista' nafasa jien, nista'? U meħla li. Mela l-estur wieħkom tridu sajru 2 courses tajjeb bi 3 platti kull kors. Għaliex qed toħroġ il-barra? Toħroġ il-barra l-oħra. Mhux tajjeb hawn. Isna minnu wkoll. Għall-aħħar darba 3, 2, 1. Jitlaq il-ħin issa! L-ingredienti għal 2 course meal, irridu nagħmlu 6 platti, 3 starter, 3 main course, jiena ħanażel l-immur għal starter kif għedajlek u main course biex ħamel deserta. Fil-bidu ħanamel semin tartar u daqxejn prawns fuq il-barbecue, ġbiri għaddi kif qed nażel l-affarijiet. Mbagħad ħanamel pork tenderloin, ħaniffilitjah, ħanimlieh u nagħmlu rullati, ġifieri għaddejna ħaniħuna ġifiri spinaċi, tagħhom imqaddet, fetaċi, spanċetta l-ġewwa, u bada xejn patata u affarijiet ġifiri. Malli rajt li għandna tema miftuħa llum awtomatament mort biex nagħmel biċċa laħam għamilt ir-ribaj, dik hija xi ħaġa l-ispeċjalità tiegħi. Minħabba li kelli starter ħliġt bl-idea nagħmel pajella, ma kellix l-ingredienti kollha li xtaqt u provajt insib ingredienti alternattivi.
Mauro, għanna l-Chef Joseph u ħatajdilna ma najmux għandu ħafna xed tagħmel u fl-ma punt wasalt. Mela, bħalissa li qed nagħmel il-brot tal-pajella. Fl-istess ħin qiegħed niggrilja ċ-chicken u l-peppers li mbagħad il-peppers once li jieħdu dak in-naqa grilled flavor ħankun qed niċċoppja u nagħmilhom fil-pajella. Issa, llum forsi xi ħaġa mhix daqshekk normali pajella tagħmilha fuq barbecue, imma tradizzjonalment pajella ġiet inventata fuq open fire. Waħda ma ġietx tagħmel pajella fuq barbecue għaliex ħabba li għandek diġ kbir, inti għandek bżonn dik is-sħana minn taħt biex toħloq dik il-krast. Tradizzjonalment magħrufa bħala sokarat. Jiena llum ħanagħmel interpretazzjoni tal-pajella biex qed nagħmel l-oriġinali ta' Valencia, ġifieri. Ta' Malta. Ġifieri qed nagħmel interpretazzjoni tagħha. Tal-ħandaq fejn qegħdin, tajjeb. Dik ġifieri il-main point tal-pajella li jkollok dik il-kras fil-qiegħu għalhekk hija. Dak huwa plat minnhom nimmaġina u xi. Dak huwa l-starter, u mbagħad il-main course għandna ribeye steak biċ-ċimiċuri. All right, u bħala sides? Għandi xi patata u xi asparagus. Rej, l-lum il-big bdejna mill-ewwel. Ġibtlek ix-xef biex jara eżatt x'għandek f'moħħok għallum biex timpressjonana. Illum għandi f'moħħi bħala starter ħajkolli daqsxejn selmin tartar u mbagħad ħajkolli il-prawns qegħdin fuq bil-marinati biftit chili u lemongrass u daqsxejn soy sauce bżarru milħ u daqsxejn ħall. Mbagħad fuq il-barbecue u fil-qiegħ ħajkolli daqsxejn coconut curry, daqsxejn spicy biex jikkomplementa kemm is-selmin tartar u kemm anke il-prawns. U jkolli daqsxejn ħofsal Malti mixwi fuq għal speċi biex kollhom dik in-naqa crispiness huma jieklu il-platt. Imbagħad ħajkolli dak huwa l-ewwel platt biex tiegħu. Eżatt, imbagħad Ġifieri ġifieri l-ħobs. ħajkun grilled imma ħajkun fil-wiċċ biex ma jieħux is-sos ma jixrobx is-sos tal-affarijiet. Di tallima xeffi, su ġatlek darba u tallimniha. Ġatli darba u tallimta. Issa mbagħad apparti hekk ħajkolli pork tenderloin ħajkun stuffed bit-tuffieħ, walnuts, daqsxejn ħajkun bil-xismu daqsxejn pancetta. Daqsxejn ta' dam imqaddet u x'ismu. Mbagħad miegħu ħajkolli l-patata, ħajkolli beetroot puree wkoll. Daqsxejn roasted veg ikunu glazed bla selbjek u Kif ħadawlu ma ġifieri grill, ġifieri. Lejla ħajkun rolad imma ħajkun grill mbagħad, ġifieri. Isma', meta smajt li tittamel 3 platti. Ejja. U kollha l-istess. F'sija, l-istess sija. L-istress level tiegħek m'iniex qed narab kan bħas-soltu, biex nkun onest. Ħafna affarijiet li titprepara u ħafna truf ma tgħidx tipprepara kieku tipprepara 6 platti bl-istess item fihom ma fihiex, imma 3 platti kollha 3 u 3 għandek preparation doppja hu. Mela ħalluk taħdem xbejn trid. Bil-kwiet. Xef, inti tistaqsi xi ħaġa oħra? Good luck. Thank you. Irdu jippreżentaw platti identiċi. Għalikom ma nafx jekk diffiċli, imma għalihom f'dal preċer. Hiex ħaġa diffiċli. Naħseb jiena milli rajt l-aħħar darba meta konti qed niġġaġġjon, naħseb illi kapaċi jeżekjutaw dan it-task li għandhom. Imma importanti meta tkun fuq mejda li torna l-istess ħaġa li l-platti jkunu l-istess kemm jista' jkun. Mhix daqshekk diffiċli forsi kemm qed taħsbu dan, l-importanti li Tissixxilina bajda li peress li dawk forsi ma tantx għandhom esperjenza jridu jikkalkulaw. Jiġifieri jekk jagħmlu patata max jridu jikkalkulaw li ħajamlu għal tnejn jew għal tlieta kemm ħajamlu f'dan il-każ għal tlieta. Dik biss challenge Marpija biex tagħmel platt identiku bħal ieħor x'taħseb. Ma naħsibx li daqshekk diffiċli. Għax jekk kienu ma jagħmlu 200 grams patata, meta jaqsma jagħmlu 100 la u 100 le. Tara ma daw ma l-affarijiet ovvji. Fit-tlieta kemm iridu jagħmluha? Issa diffiċli naqra li tagħmel 200 biex ma Ma x'inhu ma nimmaġina li malli għadnielhom x'iridu jagħmlu daw bdew moħħhom beda jiġri.
Kieku tiġri lilkom xaħat professjonali, x'inhu ma l-affarijiet step by step li wieħed irid jagħmel biex joħroġ Kif ħajsajjar u kif ħajoħroġ il-platti. Inti għaw nibdajja. Jena kiku, eżempju, fuqet mill-menju użana patata max. Inti taf li patata max titbaħħa l-ewwel għax id-dum ġessiri u nkella għandu il-beetroot puree. Fehmtu? Dan mill-affarijiet li l-iżjed li ħajdu u tibda minnhom l-ewwel. Inti x'taħseb man? 100% li qiegħda tgħid dik. Ovvjament meta tkun qiegħed tieħu l-affarijiet mill-pantri tittieħu biżejjed biex ikollok għal kemm mhux iżejjed. U mhux iżejjed. U l-laħam jekk ikollhom laħam, eżempju jridu jittajmjaw it-timing kif ħajħorġu hekk medium kważi iktar planning milli. Planning. Qiegħda tikkalkula li inti jekk fadallek pereżempju jien naf l-aħħar 10 minuti tal-plating, tal-final countdown, ngħidlu jien, inti tikkalkula li speċjalment il-laħam tissajru l-aħħar. Fimt? Tħallih dik il-kruċjali. Meta jġiklu anka u għed jordna ġin, li jordna titqassam. Temperaturi kollha l-istess imbagħad Waħdibsa x'darba tinsaqsukom affarijiet easy. Intkom it-tnejn kieku qegħdin flok dawk it-tnejn. Aħna għadilhom jagħmlu 2 courses, ma għadilhomx liema courses, jistgħu jagħmlu jinnaf starter u deserta, main u deserta. Deserta għadħat ma prova jagħmilha illi fuq il-barbecue. Deserti. Sigurx kontu tagħmlu b'dik il-pantry, b'dak il-minimarket tagħna biex timpressjonaw. Jiena nħobb il-ħud, jiġifieri naħseb kont nibda b'xi ħaġa b'xi oysters u kafela hekk. Mbagħad wara għax jisu barbecue, meta tsammi barbecue dejjem laħam vera. U deserta tkun żejna. Deserta stress tagħmel Marvin. Deserta u kollox qed Deserta fuq il-barbecue. Ma nafx Marvin, imma jiena nistenna hu. Deserta jien kieku kont naqbad nara pineapple. Nqaxxara u nagħmilha il-da. Niglazja b'xi naqra pereżempju ħani u b'xi naqra maple syrup u xi naqra nuts u hekk, fimt? Jew netzal fuq wara da u tigrilja fuq il-barbecue. Dak għatinna one course, il-kors liħor. Il-kors liħor mhux fuq id-design. Issa sikora, rispondini Mela mejnu dessert. Issa bħala main course rajt dawk ir-rek tal-ħaruf jidru sbieħem ġewwa. Naħseb li l-on konna nagħmel jien. Favorit tiegħi l-ħaruf. Jiena nagħmellek l-starter kieku. U jien nagħmellek id-dessert u il-main course tajjeb. Kważi. Nil, għandek il-Mawro qegħdin kważi f'nofsija 31 minuta fadlinna. Mawro. Fiex wasalt, Mawro? Mela, għawak għandi il-pajella funnar. Għajlik importanti tħallibha mill-qiegħ ħalli ma teħellikx. Suppost il-pajella għajdi li nixtieq noħloq dik il-krast. Alright, okay. Ġifieri ma rrid mhux riżott ankor qed nagħmel, ġifieri dik il-krast mill-qiegħ li meta ħanservija jkollok dik krast waħda ma naġġietax huwa platt tal-barbecue. Li kieku ma rix noħloq dak il-krast ma kellix għalfejn nuża grill. Għax biex isħana fatt li noħloq dik sħana fil-qiegħ tad-dix huwa apposta għal xiex huwa parti minn. Interessanti, però importanti meta tagħmel hekk tkun konvint mill-ammont ta' likwidu li tittieħu bilanċat man-nar li qed jaqla ġo fih. Kella ma jnexxilikx iġġib il-bilanċ tajjeb. Sa dik il-każ jaf ikun nżidu l-ilma s-sanari. U l-ilma qod attent jekk għandek daqsxejn ilma li huwa fitel, jew xunġuri kollok xi kazzot faħa fuq il-barbecue hemmhekk ħalli tibqa' l-istess temperatura tgħinek aħjar milli titfa' l-ma kiesax tisom turros u jibqa' lek ħieles. Tara naħx pariri hi aħna. X'qed tagħmel hemm? Hawnhekk qed nagħmel chimichurri sos. Bażikament kważi lest. Issa hawnhekk għawaj għandi l-steak qegħdin immarinati fil-melħ u l-bżar. Marinati sempliċi għaliex imbagħad għandek iċ-chimichurri sos li għandu l-flavor, ġifieri mal-istek ma tfajtx rabs komplikat għaliex għandek iċ-chimichurri li komplementa mbagħad is-salty flavor tiegħu. Naraw il-prons, hemm it-tiġġieġ jew issa il-prons huma t-tiġġieġ da għax ma ħassib ma kellix boneless chicken thighs, ħadd xi ftit tiġġieġ u ħadd minnhom. Idealment kieku kien ikolli iktar ħajja iktar faċli kelli xi boneless chicken thighs. Fajna, no? Imma huwa għandi l-patata ta' funnar. Alright, jiena mill-ftit deskrizzjoni li għamiltilna rajt kien tagħmel pajella biex tibda u mbagħad għandek xi beef bil-patata max u xejn. U chicken fiex ħaduża fakkarni? Chicken għamilta fil-pajella. Alright, użajt għall-pajella hemmhekk. U chimichurri? Chimichurri għal mal-steak. Tajjeb. Ħansaqsik waħda u dawk għaliex?
Għal-Marpajella. Iktar tard, all right. Happy? Ma rix interfek iktar rix nafek ħinet jabtaw fuq. Rej, baqanna inqas minn nofsija ġejna żuruk. Ija. Kif qed tħossok għaddej? Jidet relax. Gazzawn, gazzawn. Triet, għad ma rajtu hekk. Gazzawn. Isek ħadd kollox ta' kontroll, imma. Isa kemm titfa' l-affarijiet jitilqu jsiru. U għandek żewġ platti differenti li trid tlaħħaq ġosija mhix faċli sakemm il-moħħ jgħejja tgħid tara ma rridx nisadin qed tifhem. Għalhekk dik hija kompetizzjoni, isma' orina xejn fiex inti. Mela, bħalissa qed inqaxxar il-ħaxix biex nagħmilhom ftit bżarru milħ daqsxejn għasel u fuq il-barbecue ikunu honey glaze. U mbagħad għandi il-pork tenderloin jiet fil-barbecue jiet isir. Għamiltu rolad, filetjajtu mlejtu bl-spinaċi. Speċjalità oħra tiegħek dik. Eżatt. Xejn fieta xi xi walnuts. Mbagħad għandi s-selmin tartari jiet isirem u għandi il-prawns qed jimmarinaw dawk għall-istarter mbagħad. Ħajkellna daqsxejn coconut curry bħala base, ħajkolli selmin tartar u ħajkolli il-king prawns għadin fuqhom u daqsxejn ħofs tal-Malti mhix fi biex għandina crunch. U mbagħad għalma tenderloin ħajkolli għalma tenderloin ħanagħmel teriyaki sos biex fl-aħħar niglejzja bihom mbagħad. U nservih miegħu apparti jekk ikolli l-ħaxix daqsxejn patata fuq il-barbecue. Għatlek jiena kollox għandek kontroll għandu. Jaf eżatt se jagħmel kollox jagħtem qed jimmarina ruħu. Jiġifieri ġest kemm jigri naħseb ma' ħaxix u mbagħad naħseb kemm jiplejt jew. Eżatt. Ġi m'għandekx issaqsi. Cocktail naħseb ġonsu. Xejn, cocktail wara jekk jibqa' ħankek jitlef intuħu jekk. Wara, kollox wara. Tajjeb. Nħallu. Sanħallu, ħallu ma fiex flok, xo? Tlaqna. Chefs, jien nixtieq nkun naf minn għandkom x'inhu l-feelek x'qed taħsbu, tajjeb? Nibda bik, għax li inti qed iżommaw dil-karta. Ta' min ngħidu lil daw qabel qabdu jsajru għallum l-ewwel darba l-għamilniha fuq suġġeriment tas-Sur Vella hemm, ġelnihom jiktbu eżatt x'beħsibhom jippreparaw. U naf li inti għandek xi tajt bħas-soltu insomma. Ara, mill-mod kif anka servewna u għalunna x'sajru. Ray George kitbinna li ħajamel king prawns with chili and lemongrass soy, served on coconut and curry cream carrot puree, marinated salmon cubes. Dak li starter tiegħu. All right? Il-main course, pork tenderloin, stuffed with apples, walnuts, sun-dried tomatoes, pancetta and feta cheese. Teriyaki glaze, beetroot puree u grilled veggies. U Mauro ħajamel paella with chicken induja and seafood. U main course, ribeye steak with chimichurri and grilled mashed potatoes. Sewa. U di x'indikazzjonijiet ittik li? Mill-mod anka kif ippreżentaw x'sa jikdbu. Jidher li Ray George għandu iktar ingredienti, elaborazzjonijiet, fimx irid ngħidlek jiġifieri iktar aħna bħala xeffijiet qed naraw li dan għandna expectations kbar fih. Ekku jien hekk kont se ngħidlek ma mhux qed jitfal ġebla fuq saqaħ għax il-fatt li qed jagħmilek deskrizzjoni kbar. Jista' jkun hekk u jista' jkun le. Jiġifieri aħna s'issa għadu kmieni biex naraw x'taħseb inti. Jiena naqbel bħali. Kojn fija ta' wara u ta' qoddim, ġifieri tista' tkun jiseb bħalma jgħidu kull ma jleq u deb sewa. U di jaff jissorprendina issa. Ma naħseb għarrej mill-aħħar programm li rajtu dejjem kien jaf x'qed jagħmel, dejjem ikun jaf x'qed jagħmel anke l-bank, dejjem iżommu stil clean dejjem, ġifieri dejjem jaf fil-prattika fejn qiegħed u dejjem anke l-ħin tiegħu jkun veru tajjeb. Mauro mar fuq sistema differenti, ma
Etnej jafu xet jagħmlu. Biss Rej dejjem għandu dik xi ħaġa over. Għamilna jidilkom. Kulħadd dejjem kien xi ħaġa over, Rej dejjem kellu dik xi Pero anka Mauro kellu stil, meta kont qed niġġaġġjahom jiena kellu stil sabiħ ħafna wkoll. U dejjem irnexxielu Mauro jissorprendi fl-aħħar, jiġifieri l-affarijiet li forsi ma Għamil ħares ma dan kapaċi raħ isem interessanti fuq website u kidbu ġifieri inti tara x'ħa joħroġ. Jien li rajt fuq Mauro li ċekkejtu ftit huwa li ma kellux għalfej biex jagħmel pajjella jkollu xi ma nafx kemm minn saqajta t-tiġiġ ġifieri u dak l-ammont kollu tal-laħam bi veritax. L-aħħar inti. Tlet platti ħad tagħmel. Platti u kull ma tuża li ġiex huwa l-pajjella ġifieri xi ħaġa li semmejna li għafżajnihom u ma mexiex taqxek fuq il-pajri li ftaħni. Ramona, inta dek kwieta ma ċejk. Ne, jina kif rajt il-menu użat l-istess palmattu intom dan jedda xejk ta' elaboratu l nistenna iktar. Ovvjament, bħala preparation da tal-King Prawns, jina per eżempju nitkellem fuq is-salamun, xaġa li tikċok għattaħab il-mod taf kif il-prawns kellu jimmarinaw. Tifhem vera naraw il-menu da xej elaborat, pero il-xogħol li kien fih naħseb xorta għadru nsennu lejn l-aħħar. Xef, inti għal ma tkellimx, ma tkellimx inti inkwetani. Daka bomba. Ġifieri, qed jaħseb 10 snin qabel ħaddieħor. Dak fl-aħħar mbagħad jisplod. Il-menu li għamel Rej, hekk inti toqgħod tara l-affarijiet very easy, tgħidli għala. Għadha għatta salamun immarinah mela dak huwa tartar. Għaxxar il-prawns, just ħajgriljhom, ħajamlhom fuqhom dressing mela il-platt less. Qed tifhem? Il-filet tal-majjal li ħajimla, just kemm fataħ il-filet tal-majjal, għammel it-taħlita, melija, dawar, wieħed, u tigriljah. Iju, ma għalina it's easy, ma għalihom. Skur, ma u ħaddem Ma naħseb li qed jgħid mod pożittiv mhux hekk il-fatt li qed imur l-affarijiet sempliċi biex jimla l-platt b'affarijiet li hu ċert. ħaddem moħħu, tifri dik hija it's a plus għalih, fim tal-lavorja u he's not professional. Tifimni li ħaddem moħħu u ħadd platt easy, fim? Fl-aħħar mill-aħħar jiena li poġġejtni kol ma jinteressanix kemm il-xef instabat minn ħajta li ieħor biex tani li kien. Jinteressani li kol dajjef. L-aħħar ħaġa nitlobkom tikkummentaw li fuqha. Kif rajtuhom bħala organizzazzjoni tal-ċina, darba flok għandhom bankwiet għandhom tnejn għad-dispożizzjoni tagħhom. Ma xorta wieħed qed jużaw ta'. Ma nafx, jien għaddi ma morċ hemmhekk. Mela issa neħdu ejja mmorru Parteċipanti, għall-aħħar darba ħanajdulkom illi għad baqalkom 15 minuta fuq il-barbecues tagħkom. Ibdew aħluqu l-platt.
L-aħħar 3 minuti biex dil-medalja tkun għanċaħat minnkom. The last to fall. I won't shed a tear for them to see. I won't have your name to call. I will be the last to fall. sekonda issa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Il-Fonsajru! Frosted! Chefs, wasal il-ħin tal-verdet tal-kem kien hemm minn diġà provajna għax ħaġa Tnejn tan-nofs għandhom ġuħ jien għandekun. Mela, ħanibdew Ħanibda mill-pirrun. Pirrone, għajdena daqxej l-isem ta' dal-platt. Jien qed nagħti isem lill-menu. U qed insemmih Fratelli Pirrone Special minħabba l-fatt li minkejja li nikkompetu waħdi hija kienet jgħinni ħafna fit-tips u fl-affarijiet li konti qed nagħmel. Smajt li trejnjajt ħafna jien, u xi? Fimni kont qed nipprova platti differenti għaliex ma kontx naf x'qiegħed jitwa, qed insemmih Fratelli Pirrone Special. U naħseb ħaqqu ċabċiba tagħha wkoll. Dejja għandi lil-Ray George tispjegalhom l-isem tal-platt tiegħek. L-isem tal-platt tiegħi llum l-isem ta' Semin Breeze. Semin Breeze. Mela, fidejkom chefs biex idduhom, sa ma dduhom aħna min-naħa tagħna hawnhekk ħanieħdu xejn ta' ġelat grazzi għal Maple. Aħna xejn huma ħajjeħdu. Għanna it-tieni platt għadu fil-pakket ta' platti li semmejnijom Pirrone Brothers Special, u xek? Fratelli Pirrone, sorry, ħatkun fl-Ingilterra. Fratelli Pirrone Special. U naħa l-oħra għandi l-Ray hawnhekk x'inhu x'sen semmuh il-platt tiegħek, Ray? Il-platt ħan semmuh The Ultimate Pork Roll. The Ultimate Pork Roll. Xi film, da? Mela, chefs fidejkom biex idduqu it-tieni platt ta' da 2-course menu. Senjuri, fakkarkom ftit fil-ktib tar-riċetti illi qed noħorġu fisem dan il-programm. Ħajkun hemm Ray żgur, ħajkun hemm Mauro fih, il-prezz huwa 20 euro u 5 minnhom imorru għal Richmond Foundation. Program bħal da illi ħafna nies ikkommentawna fit-13 il-ġimgħa li għaddew xi kwalità ta' programm kien, ma setax ikun possibbli mingħajr l-għajnuna ta' ħafna u ħafna nies u l-ġentana illi ikkonvinċejnihom li ikunu on board anka b'timings daqsxejn
Eżaġerati. Eżaġerati. Grazzi mill-qalb u dawn huma wħud minnhom. U wara ħafna ħin ta' deliberazzjoni. Kienu 6 l-lum u iktar diffiċli. Kienu 6 u kellhom l-għażla u it-top. It-top. Għandna l-verdet fidejna. Tajjeb, nibdew aħna taħdem il-biċċa tax-xogħol illi ħanajtu x-xef u ħanajtu lil min ivvota. U għaddew il-voti ta' żewġ platti u finalment ħarġu verdet. Tajjeb, nibdew. Tana. Mela, sinjuri, fidejja ħanibdew bin-nisa. Tajjeb, għandi il-vot ta' Roberta u Roberta Preka wara li għaddet il-voti tagħha iddeċidiet illi il-rebbieħ għandu jkun Ray George. Roberta, forsi tispjega li din l-għażla tiegħek? Mela, to be fair, it-tnejn li huma kellhom it-talenti tagħhom, però mbagħad id-distat fil-punti ġew fl-skills. Eżempju, naqbad mal-main course, fil-starter, fil-waqt li Mauro kellu l-pajella, it-tomid batew daqsxejn żgħira fil-waqt fit-tomid ta' Ray rajt li kien hemm iżjed boost fil-main course, u mbagħad ta' Mauro iżjed spikka il-taste, jiġifieri mar all out vera kien tajjeb, però mbagħad meta tiġi biex tqabbel l-skills li kellu Ray, tara li kien fih iżjed ħsieb x'għamel l-affarijiet u le, però ma kienx biżżejjed li kellu platt wieħed biss Mauro li ta' dak id-distak. Ġibet nejn kienu tajbin u bat maħar mill-axħar ta' 0-1. Mela, sissa nistaw nejdu li mis-6 voti Ray għandu 1 u Mauro sissa għadu xejn. Jiena ħammur għal-xef Joseph Piscopo. U Joseph iddeċieda illi irebbaħ lil Mauro. Xef, il-kommenti tiegħek? Għazilt li nażil il-Mauro l-istess naħseb kellu it-tieni platt speċjalment mar tajjeb ħafna fih, naħseb kellu taste tajjeb bħala platt naħseb kien tajjeb ħafna. Fil-first plate naħseb ma kienx daqshekk li kien taste ħanajdu hekk, imma fit-tieni platt toġobni ħafna naħseb il-punti li tajtu ħafna fit-tieni platt kienet, tifhem? Għalhekk għażilt il-Mauro, fit-tieni platt ġifieri. Grazzi, ngħaddu għat-tielet ċef, nerġajna n-nisa kollha għandi ġew. Ramona, imissinti u Ramona wkoll tażel lil Mauro. Ramona, tispjegalna ftit għaliex mort għal-Mauro? Mela, jiena mort għal-Mauro għax kien hemm iktar tomit fil-platti tiegħu, speċjalment għal-main course bħalma għalinna ġew ukoll. Bħala starters, ovvjament, wieħed kien aħjar mill-ieħor, bħala creativity kienna iktar fuq in-naħa l-oħra. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jisnina mura t-Toma, u t-Toma ġobni iktar ta' Mauro. Bidu għaltinna li persuna ta' Toma, ġifieri. Mela, jiena ħammur għal-xef Marvin Gauci illi u deċida illi rebbaħ l-Ray George. Mela, ovvjament, illum ġejna hawnhekk u kellna il-kriterjas kollha illi kellna miktubin qudiemna, kellna l-presentation, it-taste, l-execution, creativity, barbecue usage u uniformity in plating. Daw inqasmu, il-punt inqasmu kollha skont li għadna kif semmejna u milli kif semmejna naħseb illi Ray George l-iktar li tella punti mhux fit-Toma biss, però fil-kriterjas l-oħra. Bħala presentation naħseb illi kien hemm ftit minnhom illi kienu bħala presentation aħjar. Bħala Toma kellu l-starter kien li għalija personali kien ħafna aħjar minn ta' Mauro, però Mauro kellu kif qalu l-kollegi tiegħi kellu l-execution tal-ribaj bil-chimichurri, it-Toma taħħa ħarġet spettakolari min-naħa ta' Mauro, però aħna mhux qegħdin hawnhekk biex niġġudikaw it-Toma biss, però kellna kriterjas kollha u minn dawk il-kriterjas kollha naħseb illi Ray George l-iktar li tella punti in ġenerali.
Mela, dak kien il-verdett ta' Marvin, riżultat qiegħed 2-2, ġifieri baqgħna żewġ voti qudiemna hawnhekk u ħantellaq tiegħi. Mela, ħandura x-xef Joe Vella. Joe, naf li għatlek li ħallik għall-aħħar ma frankajtielek. Mela, fidejja għand il-verdett tiegħu ukoll imur għar-Ray George, ġifieri issa tinsab fil-vantaġġ. Xef, forsi tispjega lix mort għar-Ray? Mela, Ray għal-kem kellu affarijiet li mar kreattività. Bħala tomiet ma kienx daqs Mauro. Mauro bħala tomiet, speċjalment tal-main course, iktar mar Mauro milli Ray George. Bħala first course, il-pajella, unfortunately, kellek ċertu spice li għatlitlek kollox. Għattifem ġifiri dika tafatek daqxej l-ura bħala risotto, bħala salamun u bħala prawns kienu aħjar mill-dak, anka bħala presentation kienu aħjar. Bħala main course, il-majjal għal-kem ħariġ din kreativita li inti tiftaħat timlija u daw l-affarijiet, il-seasoning u specialment il-feta cheese ma kienux hemmhekk. Ġifieri iktar tagħti tasting, tagħti seasoning u anka li żball li għamilt taħseb inti meta inti sajjart u kellek il-majjal fil-foil, inti ħriġtu naħseb taqxej qabel minn normal. Naħseb jiena kont naqbel miegħek kieku mill-foil ħriġtu igriljajtu u servejtu mal-ewwel. Tħallih moist il-majjal. Fakkarkom il-puntex bħalissa din 3-2, jiġifieri. Ħanaraw fejn jmorru il-punti d-darba. Jiena naħseb l-aħħar xef m'għandux għalfejn jispjegalna għax issa ħajkun hemm ċelebrazzjonijiet ta' xef u sfortunatament tikka żgħira disappunta x-xef liħor l-aħħar xef. U Nil Darmanin, Nil, tix tgħidilna nispjegawlhom, jiena ma ħanejdlek xrajt ħażin xrajt tajjeb wieħed u xrajt ħażin. Eżatt, ma tgħidilniex min, all right. Mhux ħanejdlek min. All right, hekk inti jien. Jiena kieku nibdaw fuq din naħa fuq naħa ta' Mauro, naħseb li l-aħjar tomiet li kienna li fuq din mejda u kienaw vot unanimu fuq, nista naħseb nitkellem f'dejjem kulħadd, huwa kien it-tieni platt ta' Mauro. Jafu li kien sempliċi, it-toma kienet tajjeba u pjaċevoli bħalma qedna fil-bidu mhux kemm jinstabatu jagħmel ċelebritajiet ix-xef, però kemm ittina tomi tajba u kellu t-tieni platt vera tajjeb. L-ewwel platt ftit inqas, jiena kummentajtlu wkoll il-mod kif żejjen il-platt b'xi ħaġa difettuża. Iżda għandek karozza l-isbaħ karozza u mbagħad l-arma ta' fuq il-bonit kienet imkissra. U dak li pratikament għamel żejjen il-ross b'masil u għadha mhux imnatfa kif suppost. Bħala tomiet ukoll kienu daqsxejn fjakki fil-starter. Tmuru mbagħad fuq in-naħa l-oħra kellna lil Ray George, kellna l-starter kien pjuttost tajjeb, kellu t-tomiet tajbin, textures kienu tajbin ukoll. Fuq il-main course irnexxielu itina pratikament platt li jieħu dimensjoni differenti għal dak li mdorrin naraw platt barbecue aħna, ġifieri żejnu eċċellenti. Però palma qal Joe naqbel perfettament miegħu huwa lil majjal naħseb fetħu ftit kmien iżejjed jinkieku nżommu hemmhekk sal-aħħar illum għandek anki prob tista' tkejjel kemm żgħajjartu fl-aħħar ħin forsi kellek anki l-għasel kont ittieħ din kaqsel u ttieħ ġast ixwita fl-aħħar biex li lna anki tinattekxer u tħallih mujs minn ġewwa. Kieku dak li kont nagħmel. Però meta taqqad kollox fl-aħħar mill-aħħar tot il-punti kollha u jkun hemm riżultat. Prosit it-tnejn kif qalulkom, però Nil Darmanin ivvota Ray George u jkun ir-rebbieħ tal-ewwel Malta Barbecue League. Prosit ħafna lil Mauro. Nistgħu nisidnu l-ħolk ukoll nafu li jagħtaw. Aħna ħankunu, ovvjament, intkom ħatkunu qed tirbħu ir-rigali, intkom ħatkunu qed tieħdu wieħed kull wieħed bl-aħbab kollox utensils u ktieb tar-riċetti
U grazzi wkoll għal Bolt ħajkunu qed tukom 20 euro Bolt Food, 20 euro voucher kull wieħed. Sinjuri, aħna nirringrazzjawkom ta' din l-esperjenza u dawn huma r-rigali li r-rebbieħ sejħu miegħu il-lejla. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inklus il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' hood grazzi għal Azzuffar Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-Hind grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Muffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għazla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M Brand. Fl-iskun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Chefs, grazzi tal-li kontu maħna l-lejla u koll naf li skomodajtnikom għal-menu darbtej. Kien gostu pjaċir li narawkom għawnek kolla u nistaw nejdu li minantkom tal-limna ħafna muxek kolla kemm maħna. Grazzi u applaus għalikom. Mauro, wasalt sal-axħar. Kumment minn ħatijak? Kontent li wasalt saw. Tallimt ħafna b'din l-esperienza. Li għat li maħat kost xej bil-pressure, uġvjera. Issa neħu gost nsajja bla pressure. Għidda xej xkun berra bil-kwiet. Grazzi ħafna lejla, grazzi ħafna l-ħuk, grazzi ħafna l-timijiet l-oħrajn kollha li kienu hawnhekk u għamlu dan il-vjaġġ possibbli u wkoll grazzi lin-nies li segwewna. Però ħantik l-unus għala kemm il-darba fasta jena. Rej, fidej għand il-medalja li minna uftit għan għan libsu ilek, imma qabel xejn xinkun naf il-min tixtieq tiddedika il-medalja. Il-medalja u d-rebħa niddedikaħħa kollha lill-familja tiegħi tas-support kontinu li tuni kemm qabel ma dħalt u kemm tul il-competition kollha. Lil-ħija li ma naqax mis-support u l-tfalja l-tfajla u l-tifel tiegħi ta' xaxur li nselmilhom minnaw li tawni support kbir, imprezzabbli għaliex il-ħinijiet nuqqas mal-familja ma dejjem ippuxjawni biex nibqa' moħħiem ħalli kissa jkun nerbaħu. Rose, bravo, Daniel, zomli ċoħe. Zomlok. Għal-sinjuri, qoddimna għanna l-ewwel rebbieħ tajjeb ta' The Malta Barbecue League. U ta' sal-fit-tmiema dan di l-avventura tiegħek u tiegħi u ta' ħafna oħrajn. Insomma, nfakkarkom f'daw il-kxejjen li qegħdin għall-irkant għandna waħda hemmhekk qalu li biex nagħmilha ċara waħda mill-kxejjen hija bil-barbecue fuq dik in-naħa u l-oħra din in-naħa. Għax importanti li tażlu meta tiġu biex titfgħu l-offerta tagħkom. Ta' min ngħidu li l-offerta kollha kemm hija tmur għall-karità, nofshom ħajmorru għall Grill for a Reason grazzi għal Bull Europe u n-nofs li wara l-NGO li tażlu intom stess il-minittuha. Ma nafx, tinsajf sabiħ, li negrazzjaw lil kull minn b'xi mod grazzi lilkom tal-li segwejtuna matul is-sajf, grazzi lid-dirigenti tal-PBS, lill-sponsors kollha li jemmnu fih, grazzi lil Chini Marbles li ospitana, grazzi lil Bull Europe tal-li għena ukoll fil-bini ta' dan is-set. Fl-aħħar mill-aħħar ningrazzjaw il-familji tagħna li stapportew lil jieli li għattajna hawnhekk, però produzzjoni bħal di ma kienx tkun possibbli mingħajr crew bħal ma naħna. Grazzi, niltaqgħu s-sena d-dieħla.